fiduċjuż illi ma huwa se jinstab ebda impatt fuq it-tempji. Hekk inqalilna lura f'Diċembru l-Prim Ministru Robert Abela dwar il-bini ta' blokk appartamenti bis-switi tempji megalitiċi tal-Ġgantija żdissa l-Awtorità tal-Ippjanar waqatlu kelmtu. Dan kif wara li b'mod mill-aktar kontroversjali l-istess awtorità kienet approvat il-bini ta' dawn il-flats lura f'Novembru propju fil-buffer zone tat-tempji il-Ħamigs irrevokat dan il-permess. F'Diċembru bosta kienu qed jappellaw lill-Gvern biex jieħu azzjoni jekk kif diversi esperti enfasizzaw għal preservazzjoni ta' dan il-wirt storiku inkluż il-Kamra Awċija tal-Kummerċ u l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fawdex. Filwaqt il-gazzetti barranin ukoll kienu kundannaw il-fatt li l-awtoritajiet Maltin tawn il-benedizzjoni tagħhom sabiex timbena din il-blokka flats ħdejn it-tempji. Minkejja dan kollu u minkejja ir-riskju li dawn it-tempji jitilfu l-istatus ta' patrimonju dinji tal-UNESCO, il-Prim Ministru Robert Abela kien tax jifhem li dawn l-appartamenti kienu se jinbnew bil-barka tiegħu fil-fatt meta mistoqsi minn Net News Abela kien żbilanċja ruħu billi qal li jinsab fiduċjuż li l-Heritage Impact Assessment ma huwa se jsib ebda impatt fuq it-tempji. Jekk dak il-Heritage Impact Assessment juri li m'hemmx impatt fuq it-tempji kif jien fiduċjuż li se juri li m'hemmx impatt għaliex qed nitkellmu dwar triq li diġà hija mibnija kif qed nitkellmu fuq xi binji iżolata illi mhijiex fil-mibni nitkellem waqt hawnhekk qed nitkellmu dwar żvilupp illi l-iżviluppatur minn dak li jien infurmat ċekknu immensament mill-proposta oriġinali tiegħu anke fuq direzzjoni li kienet tagħtu l-awtorità biex jiffigura fl-istess konfigurazzjoni ta' binjiet oħra fl-istess triq dak naturalment irid jgħidu l-Heritage Impact Assessment ukoll. Illum huwa ċar illi Robert Abela kien żbaljat għal darb'oħra b'mod assolut. Dan fil-waqt li ġie konfermat li huwa minnu illi s-sit propost jinsab fil-buffer zone ammissjoni li waslet ukoll mill-perit applikant l-istess wieħed illi f'Novembru qal illi s-sit ma kienx fil-buffer zone.